Fis-27 ta' Novembru tas-sena 2010 Klinċ Wiereb ta' 24 sena minn Naxxar kienet issuq il-karozza tiegħu fi triq il-kosta f'Baħar iċ-Ċaq. Miegħu kellu Liljana Xerri ta' 18-il sena. Għal xi raġuni, il-ġuvni tilef il-kontroll tal-vettura kif kien viċin l-speed camera, bil-konsegwenza li l-vettura marret fil-karreġġja tal-oħra, qabżet iċ-ċint u baqgħet ittir distanza ta' 27 metru aktar l-isfel. Kemm il-ġuvni kif ukoll it-tfajla imbesqu mill-vettura. Filwaqt li Xerri tilfet ħajjitha, l-imputat kien sofra xi ġrieħi. Fil-qorti fix-xhieda tiegħu iż-żagħżugħ qal li dakinhar kien jgħat f'każin u Xerri ċemplitlu biex jiltaqgħu, għalhekk u mara li għall-qawra. L-imputat li qal li ma tantx jiftakar eżatt ġara f'dan l-inċident eskluda li l-vettura kellha difett mekkaniku. Qal li meta ġie f'sensieħ wara l-inċident qam ifittex lil Xerri u meta saba derlu li kienet diġà mietet. 4 sigħat u nofs wara l-inċident meta sarlu t-test tal-breathalyzer instab li kien taħt l-effett tal-alkoħol. Il-qorti qalet li l-inċident seħħ minħabba l-veloċità li kien għaddej biha l-imputat u għalhekk sabitu ħati taqtil involontarju. Biex l-imputat jifhem kemm hu importanti sewqan diligenti, il-qorti immultatu 6,600 euro kif ukoll skwalifika minn kull liċenzja tas-sewqan għal perjodu ta' 3 snin.